Illum se nibda naqra romanz, mis se naqraħ kollu, se naqra biss l-ewwel ftit kapitli, jismu Esklusiva.com. Għana miktub minn kittieb żagħżugħ jismu Gabriel Szkembri li twieled fl-1991. Oġobni ħafna dan il-ktieb u għalhekk qed nitħajjar naqra l-ewwel ftit kapitli biex forsi min qed jismani jitħajjar li jaqra il-kumplament isibu waħdu l-ktieb u jkompli jaqra il-kumplament ħajara kif se tiżvolġi l-istorja. Mela, Esklusiva.com ta' Gabriel Szkembri. Prologu. Il-fixkun tax-xampanja kien qiegħed jistrieħ qalb is-silġ bl-aħħar qatriet ileqqu max-xoffa tal-fixkun. Hekk saru jibdew il-laqat fir-raba solar tal-istamperija biċ-ċelebrazzjonijiet għax il-flus sa fl-aħħar bdew deħlin. U n-nies bl-ingravati u l-qomos imxamrin imdawrin ma' mejda kbira tleq u ġdida kienu qed iġorru tbissima kbira fuq wiċċhom. Kevin, l-editur, kien għadu kemm temm l-aħħar slide fuq l-iskrin il-kbir li kellu warajh. U għal darba oħra rġajna sservajna żieda fin-numru ta' nies li qed jixtru l-gazzetta tagħna u mhux biss. Ħanifs mis-sigarru tabt fuq tnejn biex iwaqqa l-ġamar u kompla. L-online portal Esklusiva.com diġà sejjer tajjeb ħafna, avolja għadu jiftaħ u qiegħed jiġġeneralna ħafna riklami. Hawn l-editur ħares lejn John li xjaħ membru tal-bord. Dan minkejja li uħud minnkom maqdru l-pjan li niftħu sit bl-aħbarijiet bil-Malti u għamlu li setaw biex dan il-portal ma jsirx. Qabel ma kellhom iċ-ċans biex iduru ħajatu ħarsa lil John, mill-bieb daħal malajr Frank, l-assistent personali ta' Kevin u il-viċi editur tal-gazzetta. Kev, nistan telfek minuta? Kevin għamillu sinjal bidejh biex jitlaq il-barra. Imma Frank baqa fil-bieb. Kevin, kwistjoni urġenti, insista. U tnejn ħarġu l-barra mill-kamra u tkellmu bil-mod minn wara l-bieb. X'inqala? Staqsa Kevin. L-istorja li għandna fuq il-faċċata tas-sit. Tal-karozza li kellha bomba? Iva, dik. Ħanneħħuha minn hemm ta' dik l-istorja qatt ma ġrat. X'inhu? Għajjat Kevin. Imma Rick ċemplilna li okej, nistgħu ntellgħuha u x'hekk. X'jiġifieri ma ġratx? Ma nafx. Batt li xi ħadd jiċċekkja u m'hemm xejn, wieġbu Frank. Kevin bjat. Aqba tara x'se tagħmel u ġib lil Rick issa stess, hawnhekk. Qed nipprova, imma mhux wieġeb. Ħanneħħi l-istorja minn online ta' u ngħid lil tal-print biex iżommu kollox u ma jistampaw xejn. Fil-pront, mill-parkeġġ tal-istamperija jinstema' ħoss kbir ta' splużjoni qawwija. In-nar tant kien qawwi li dawwal il-kamra tar-raba solar. L-irġiel kollha li kien hemm għamu jiġru l-barra, maħsuda. Widnejn Kevin ittarxu. Seta' jisma' biss bħal tisfira b'nota għolja. Iżda l-kontrarju tal-oħrajn għad fil-kamra ħdejn il-bieb biex forsi jagħmel ftit sens minn dak li kien qiegħed jiġri. Imbagħad ħares lejn l-assistent tiegħu u qallu: Frank, dan x'kien? Hemm jintemm il-prologu u issa se nibda l-ewwel kapitlu li jibda hekk. Ix-xemx taħraq ta' filgħodu laħqet il-kpiepel ta' għajn Rick u kellu jistembaħ ta' bil-fors. Bdiet ġurnata oħra. Mal-ħajt ta' fuq rasu kellu inkwatru żgħir bil-ħġieġa mxaqqa b'santa tal-mewt ta' mara ta' mhux aktar minn 40 sena. Bajnejha kbar u bid-bissima li tixel.
bexxa għajnejh u ħarstu waqgħet fuq l-imbarazz li kellu fl-art madwar is-sodda. Kont tistħajjel li xi ħadd daħal jisraq u ħarbat kull mem. Jekk kienx hemm xi ħaġa ta' valur li wieħed seta' jisraq, dik kienet storja oħra. Fost it-tapit ta' karti u imbarazz inutli li kellu fl-art, kien hemm avviż għal xi xogħol fi kċina. Ieħor qreb tiegħu kien għal biċċa oħra xogħol f'xi ħanut. Mill-avviżi kollha mxerda mal-art, kien mar jipprova xi wħud minnhom. Oħrajn kienu weduh li se jgħidulu imma qatt ma sema xejn minn għandhom. Illum nerġa' nipprova xi ħaġa oħra, ħaseb. Kien għoddu reġanti lev f'nasa ħelwa, meta sema il-missieru jgħajjatlu. Rick! Rick! Issa x'inqalalu gingem Rick waqt li qam bil-mod ħalla għajnejh jidraw id-dija tax-xemx li imliet il-kamra. Mexa sal-kamra tax-xwejjaħ u staqsih x'kellu bżonn. Għamil li tazza ilma x'ixxuttajt, qallu. U tassew kont tista' tixxotta fis-sħana qalila ta' wissu, speċjalment fin-nuqqas ta' air condition jew tal-inqas fan. Fix-xitwa tgħid tgħaddi bla dawl biex iżżomm it-temperatura tajba, imma fis-sajf mingħajr naqra fan kienet taħkem sħana terribbli fid-dar xkejkna. Dan kien it-tieni sajf li George u ibnu Rick għexu fid-dar mingħajr elettriku minħabba li ma kinux ħallsu l-kontijiet. Imnalla Malta ma tagħmilx kesħa qalila għax kieku xwejjaħ George juġaw ħafna aktar daru fix-xitwa. Ħireġ sija kollox pata, qallu Rick filwaqt li newwillu t-tazza bl-ilma. Iddumx ma tiġi, tinsiex, għandi bżonnok hawn. Iż-żagħżugħ qeleb għajnejh. Kemm il-darba kien se jismagħha din? Iva pa, sija kollox kemm ngħin lil taħdejna f'xi biċċa xogħol, forsi jagħtina xi ħaġa tal-flus. Ix-xieħ ħares imma ma weġibx. Għajnejh kienu miksura u mimlija emozzjoni. Donnu qed jiftakar f'meta kien għadu b'saħħtu, jew meta kien għatawn martu iddur bih. Dawwar ħarstu lejn is-saqaf u żamm ġo fih. Sija pa, mhux aktar, daq tarani ġej lura, qallu Rick, u qabad miexi lejn il-bib ta' barra. Anke ħuk jekk kien qalli ibni li se jmura l-biċċa xogħol u jiġi lura. Iż-żagħżugħ qaddas rasu l-isfel u rħila l-barra. U hemm jintemm l-ewwel kapitlu mill-ktieb esklusiva.com ta' Gabriel Xkembri.